18 ta' Awwissu 2008, il-Prim Ministru dak iż-żmien kap tal-Oppożizzjoni kiteb fir-rubrika li kellu regolarment fit-Times of Malta u hemm għamel proposta li tant kienet importanti li spiċċat fil-faċċata tal-Gazzetta. Għall-ewwel darba mexxej ta' partit politiku f'Malta ippropona li żgħażagħ ta' 16-il sena għandhom jivvutaw fl-elezzjonijiet, f'dak il-każ tal-Kunsilli Lokali. Jekk l-elettorat tagħna jkun aktar żagħżugħ, ikollna inqas partiġjaniżmu u politika aktar sensibbli, kien kiteb. Dakinhar Joseph Muscat qal li jafda liż-żgħażagħ u hekk kien. F'okkażjoni wara oħra meta kien kap tal-Oppożizzjoni irrepeta din il-weda u fl-2013 inkluda l-proposta li żgħażagħ ta' 16-il sena jivvutaw fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Eventwalment il-weda nżammet. F'April tal-2015 aktar minn 2000 adolescenti ingħataw dan id-dritt, però dakinhar Joseph Muscat kien ċar dak kien biss l-ewwel pass. Huwa dan il-moviment li qed inaqqas l-età tal-vot għal kunsilli għal 16-il sena u kif qalet sewwa Mirjam, dan huwa biss l-ewwel pass biex nibqgħu mixjin għal konsultazzjonijiet elettorali oħra fejn iż-żgħażagħ ta' 16-il sena ħajkunu qegħdin jingħataw id-dritt tal-vot. Għal darb'oħra l-Prim Ministru se jżomm kelmtu b'kellim tal-Gvern jikkonferma wkoll fi Breakfast News fuq One li se ssir konsultazzjoni dwar is-suġġett fi żmien li ġej.